fil-jiem li għaddew il-Departiment Sigurta Soċjali bat numru ta' etri l pensjonanti il-li suppost fijom kienem dettali dwar il-pagamenti il-li kunu irċevew fis sitxur ta' kifu kol stima ta' kem se jkunu l-pagamenti tal pensjoni fis sitxur li mis. Iżda bizbal fl tri il-li ndbatu dan iċxar kienem zbal b'tali il li ħarġu dettali dwar il-pensjoni dovuta f'Diċembru ta' din is sena Il-Departiment Sigurta' Soċjali għal il-li peressi li dan il-pagament jitħallas bil-qoddim, suppost jiġi inkluż mal-pagament tal-pensjonijiet għas-sena d-dieħla. Dan ifisser illi il-referenza li qed fl flittra dwar it-taxxa hija żbarjata u għandha tiġi injorata għal id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali.